Natura Maltija. Dan il-ballun jidher li sar b'xi skop. Imma min se tagħmlu? Is-sit hija dil-ħanfusa tad-demel. Malli sabet sorsa demel, trid tifforma dan il-ballun u tirrumblaħ il-bot ħalli tevita l-kompetizzjoni minn ħanfus ieħor. Il-moħħ ta' dil-ħanfusa u iżgħar mir-rossa, imma kapaċi tuża l-pożizzjoni tax-xemx biex torjenta ruħha u timxi f'linja dritta biex tasal għad-destinazzjoni aħħarija. Rasa l-isfel u saqja għal fuq jidellju l-iktar mod effiċjenti ta' kif iddawwar il-ballun li hu tqil aktar mid-doppju tagħha. Il-ġungla ta' pjanti ma tagħmilix faċli. Id-demel għandu bosta nutrijenti li mhux lakemm issib kif ġipu laħaq fin-natura. Imma l-ħanfusa tad-demel għarfet tuża din ir-riżorsa b'mod tajjeb biex issostni lilha nnifisha u l-iżżar tagħha. Titla' fuqu biex tikkalkula aħjar l-aħħar biċċa. Il-ħanfus għandu rwol importanti biex iferrex in-nutrijenti ġol-ħamrija u ma jintilfux mal-ilma tax-xita. Filmat maġġen nosservaw tniżżel il-ballun taħt il-ħamrija biex iżommu frisk u ma jtellef aħar.